Rizet, restorant Malti li fetaħ fil-kapitali madwar sentejn u nofs ilu minn Matthew Ellul, għadu kif ingħata 3 unuri internazzjonali prestiġjużi għal din is-sena minn The Definitely Good Guide to Restaurants in Malta and Gozo. Fil-fatt Rizet li jinsab f'Każellù taħt il-Knisja tal-Kamnu fi triq it-Teatru l-Antik, spiċċa jerbaħ il-kategorija tal-aqwa restaurant overall, l-aqwa ikel u l-aqwa servizz. L-unuri annwali huma wkoll appoġġjati mill-Brand Visit Malta tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Waqt iżorna r-restorant lussus tkellimna ma' Steve Xikluna, wieħed mill-aqwa kokijiet f'pajjiżna u b'esperjenza f'restoranti Michelin star barra minn Xtutna bħal Clove Club f'Londra u Chapter One f'Dublin. U għalilna li Rizet joffri ikel stil fine dining iżda minkejja dan, xorta waħda jipprova jakkomoda l-gosti tal-klijenti tiegħu waqt li jibdel il-menju tiegħu kull ġimgħa. Ovvjament l-ewwel sena li rbaħna dan l-unur, rbaħna l-unur ta' Best Restaurant, Best Service u Best Food. Tfisser ħafna għax da ovvjament jirrikjedi ħafna xogħol u meta tiġi premjat huwa xi ħaġa li taħdu pjaċir biha. Xikluna jisħaq li rewħala waħda fundamentali għal kull platt li jiġi servuti dik li dan għandu jkun fih biss prodotti friski, avolja level tar-restorant u wieħed għoli u kompla jistqar magħna li bħalissa n-negozju tagħhom bħall-bqija tal-catering jinsab għaddej tajjeb ħafna. Bħalissa u għandna suq li verament tajjeb speċjalment fi jidħol beħ.